B'investiment ta' 1.5 milju l-Enemolta għaddeja b'xogħlijiet ta' infrastruttura elettrika fiż-Żurrieq ta' ntħabbar mill-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli waqt żjara li għamlet f'din il-lokalità fejn intqal li dan ix-xogħol qed isir sabiex tissaħħaħ is-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku. Ix-xogħol qed isir fit-tliet bnati fiż-Żurrieq u mistennija jitlestgħu fix-xhur li ġejjin. Iċ-ċermen tal-Enemolta, l-inġinier Jonathan Sherry, spjega kif hawnhekk għaddej xogħol importanti sabiex il-provista tal-elettriku tkun aktar stabbli. Se nżidu kejbil mid-distribution center ta' Halkirkop lejn iż-Żurrieq biex ma neqgħux niddependu biss mis-supply min-naħa ta' ħalfar. F'każ li jkun hemm ħsarat inkun nistgħu naqilmu n-nies fuq dan is-supply ġdid. Barra minn hekk hemm żewġ substations ġodda, waħda li diġà saret u waħda qed tinbena bħalissa biex inkomplu ntejbu l-kwalità tas-servizz. Ix-xogħlijiet inkludu l-bini ta' substation ġdida fit-triq l-Indipendenza b'investiment ta' kwart ta' 1 milju euro u se tinbena substation oħra fl-inħawi ta' Bubaqra. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet kif madwar il-pajjiż qed isir diversi xogħol b'ritm mumaġġel inkluż fil-ħdut u fil-festi pubbliċi. Malta bħalissa tagħmel numru ta' investimenti f'lokalitajiet differenti, inklusu koll lokalitajiet fil-viċin, bħalmuha l-Qrendi, imma anki lokalitajiet oħra bħalmuha s-Siġġiewi, il-Gargur, Ħaddingli, Witilgħin u lokalitajiet oħra, fejn għandna kwistjoni tad-domanda li qiegħda tikber għall-konsum tal-elettriku. U kull fejn għandna domanda li qed tikber b'mod qawwi qegħdin naraw li ninvestu aktar u li nsaħħu l-infrastruttura biex nofru l-aħjar servizz lir-residenti u anki lin-negozji. Dan l-investiment jingħaqad ukoll max-xogħlijiet li qed isiru fiż-żona tal-Baħrija b'investiment ta' 1 milju euro. Hawnhekk ġie spjegat kif l-inġiniera tal-Enemolta għaddejjem bi-studji taż-żoni problematiċi minħabba infrastruttura antika li mhux tlaħħaq mad-domanda bla preċedent allum. Is-sindku taż-Żurrieq Rita Grima qalet kif permezz ta' dan l-investiment il-familji u n-negozji f'din il-lokalità ser ikollhom provvista tal-elettriku aħjar.